Huwa biżżejjed li Robert Abela jipprova jżomm id-distanza billi jgħid li Rosjen Kutayjar mhux se tibqa' fil-kabinett. Abela se jirrepeti l-iżbalji tal-predeċessur tiegħu u jala għajnejh għall-abbużi sakemm il-bużżieqa tinfaqa'. Dawn huma mistoqsijiet li qed jagħmel il-ġurnal Times of Malta fl-editorjal tiegħu bit-titlu A New Breed of Untouchables, fejn jistaqsi wkoll jekk il-Partit Laburista għandu x'jagħmel b'Rosjen Kutayjar dak li għamel b'Konrad Mizzi meta keċċieħ mill-partit. L-editorjal ifakkar kif ftit sigħat wara li tħabbar li pajjiżna spiċċa fil-lista l-griża tal-FATF, il-Prim Ministru kien qal li kien hemm xi nies li fil-passat kienu untouchable, ħadd ma jista' jmisshom u li dak iż-żmien spiċċa. Iżda it-Times terġa' issemmi numru ta' nies, politiċi u mhux, li kienu implikati f'każi ta' reati serji u korruzzjoni u li għadhom igawdu protezzjoni jew qed iżommu profil baxx. L-editur ifakkarna fuħut minnhom: Joseph Muscat, Carmelo Abela, Edward Zammit Lewis, Evarist Bartolo, Edward Cicluna, Owen Bonnici, Ian Borch, Lawrence Kutayjar, Silvio Valletta, Marvin Gerti, Johan Buttigieg, Joseph Kuxkiri, Edwina Likari u Heathcliff Farrugia. Dwar Rosjen Kutayjar l-editorjal qal li minkejja l-konklużjonijiet serji tal-Kummissarju għall-Standards dwar il-ħajja pubblika, l-istess Kutayjar blandima ta' xejn iddikjarat li se tibqa' fil-Parlament u li se tikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss mal-Partit Laburista. Dan poġġa l-Prim Ministru mexxej Laburista f'pożizzjoni imbarazzanti. Min jiddeċiedi, Rosjen Kutayjar jew il-mexxej tal-partit? Jistaqsi il-ġurnal. L-editorjali temm li Robert Abela jinsab f'sitwazzjoni diffiċli fejn jiddikjara li jrid jipprova jnaddaf, iżda fl-istess waqt qed jibża milli jantagonizza votanti Laburisti. Il-pajjiż ma jistax jgħaddi minn taqliba oħra bħal dik ta' tmiem tal-2019. L-impunità diġà waslet għal grey listing u ġenerazzjoni ġdida tal-hekk imsejħa untouchables jistgħu iwasslu għal iktar taqlib politiku.